Il-Fondazzjoni Caritas Malta twaqqfet fil-11 ta' Novembru tal-1968 minn Dun Fortunatu Mizzi bil-għan li tkun viċin in-nies fil-bżonn u toffri diversi servizzi soċjali lill-poplu Malti mingħajr ebda ħlas. Hija tagħmel parti mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Caritas madwar id-dinja taħt il-kappa tal-Papa. Biex jitfakkar l-50 anniversarju tagħha, il-Caritas se tkun impenjata telenka l-erba' ġrieħi tas-soċjetà biex dawn jiġu indirizzati mill-awtoritajiet, kif spjega d-direttur tal-Caritas Anthony Gatt. Ewwel waħda hija l-gap bejn il-fqir u s-sinjur. Il-waħda ħafna nies li sejrin tajjeb ħafna, però min għandu dħul baxx għaddej minn forsi problemi jiddependi mis-suq tal-kera, dawk huma nies li qed ibatu ħafna. It-tieni waħda hija l-pjaga tad droga, naraw żieda fin-nies li jużaw il-kokaina u l-kannabis. U l-konsern tagħna li l-kannabis tiġi iktar available għal-nies. It-tielet waħda hija fil-waqt li għad ma ntilfitx is-sens ta' komunità u solidarjetà, nibżaw li dan is-sens qed jitnaqqar fis-soċjetà tagħna. Naraw pereżempju iktar żidiet fil-separazzjonijiet u divorzi. U finalment il-pjaga ta' solitudni. Fil-waqt nies li forsi spiċċaw aljenati mill-familja tagħhom, maqtuwajn mill-familja tagħhom u jbagħtu solitudni day in day out. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Vigarju Episkopali fuq id-Diekonija, Monsignor Charles Cordina, qal li l-Caritas Malta hi fil-qalba ta' ħidmet il-Knisja Maltija għaliex poġġiet fiċ-ċentru l-bniedem, partikolarment dawk vulnerabbli. Andrew Azzopardi, dekan tal-Fakultà għat-Tisir tas-Soċjetà ħabbar kif se tkun qed tikkolabora mal-Caritas fuq proġett soċjali u qal li kieku m'hawnx problemi, illum m'hawnx il-Caritas. Intant, bħala parti mill-ċelebrazzjonijiet, il-Fondazzjoni għażlet li jkollha marġini ġdida b'logo li juri salib aħmar u 12 fjamma ħirġa li jissimbolizzaw l-imħabba ta' Kristu, tant li l-kelma Caritas ma tfissirx karità iżda l-imħabba Kristjana lejn l-umanità. Fost diversi attivitajiet li mħejja, il-ġimgħa se ssir qudiesa tal-Ħaj fil-Kokadral ta' San Ġwan mill-Arċisqof fejn wara l-Caritas tkun mistiedna għand il-President ta' Malta. Id-dilettanti tal-filatelija se jkollhom tifkira ta' dan l-anniversarju hekk kif se jinħarġu bolla u timbru kommemorattivi minn Malta Post. Fjum il-miliet, il-Caritas se terġa' żomm l-ikla tradizzjonali tal-miliet fil-Kurja għal dawk li jkunu waħedhom f'din il-ġurnata għażiża, tant li għalija s-sena l-oħra attendew 400 persuna.